Mitrea unanija tal-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, intukom merħba għall-edizzjoni ta' din il-ġimgħa tal-programm .eu. Se nitkellmu dwar diversi temi, is-saħħa li għandu l-Parlament Nazzjonali Malti biex iwaqqaf possibilment leġiżlazzjoni li tkun qed tipproponi l-Kummissjoni Ewropea, se nitkellmu wkoll dwar l-Erasmus Plus, il-programm li ġie approvat mill-Parlament Ewropew il-ġimgħa li għaddiet u li minnu jistgħu jgawdu mijiet ta' studenti għalliema sportivi u volontira Maltin. Fis-seba' snin li ġejjin u se nitkellmu wkoll fl-ewwel servizz tal-lum dwar il-kandidati li se jikkontestaw f'isem il-partiti politiċi differenti Maltin għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Mejju li ġej. Fil-fatt tiftakru l-ġimgħa li għaddiet staqsejna lil Maltin jekk jafux minn huma is-sit Ewroparlamentari Maltin u l-Presidenti tal-Istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea ħafna ma kinux jafu minn huma lanqas minn huma s-sit Ewroparlamentari Maltin u llum se naraw jekk jafux minn huma il-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Sa issa konfermati 18 il-kandidat, 10 f'isem il-Partit Laburista u 8 f'isem il-Partit Nazzjonalista. Ħansegwu dan is-servizz imħejjem minn Ruth Castillo. Imprenditori, ġurnalista, ex-Prim Ministru, membru parlamentari, avukati u periti. Dawn huma wħud mill-kandidati approvati s'issa li se jikkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fl-24 ta' Mejju li ġej. 26 ġimgħa oħra. Smajna wħud minnhom kif kienu approvati fl-eqel tas-sajf. Dotiju jistaqsi lill-pubbliku jekk jarafx min huma dawn il-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Nibdew bl-ewwel wieħed. Nibda ma nafu, ma nafx minnu waħda. Le. Le, ma nafux. Nafu ma nafux b'żmu. Ma nafu. Eħe, għaw vella issa, x'isimha, nsejt x'isimha. Ħalissa, Mirjam Dalli. Mirjam Dalli. Wiċċieħor mhux qed darfu. Aw, nafu l-wiċċ fuq television ma l-isem ma naqdux. Ma nafx x'isimha mu. Dalli. Eħe, Cyrus. Sanġera u Sanġera. Cyrus Sanġera. Dana, somma, jaffu kullħat. Sar, Cyrus Sanġera. Cyrus Sanġera. Le? Da ma nafux, laqas, ma nafux. Ma nafux? Xejbet nolqot. Mario Farrugia Borċ? Ma nafux. Ma nafux. Le? Laqas, ma nafux jildi. Laqas? Flizzi uħorġu, hemm, di mhux komodini. Eħe, l-avokata, x'isema? Ma nafx x'isema. Komodini? Ma nafx x'isema. Teres Komodini Kakija. Komodini Kakija. Teres Komodini Kakija. M'għandix idea. Komodini Kakija. Le? Ma nafx, ma nafx. Dena Helga Ellul. Helga Ellul. I know her, ġifieri, she's not Maltese, ma naf, ma I don't know her name. Le? Ma nafux, il-delaqqaz. Ma nafux. Kevin Plumpton. Kevin Plumpton. Ma daw, x'ismu da? Eh, nafu, ma wiċċu nsejċ ismu, ma? Gaza. Gaza. No, no, ma nafx ismu, ma. David Gaza. Le? Da x'ismu palissa. Ma nafx, ma nafx ismu, nsej. Nsej, tun kajin. Ma bekir kara, ġib? No. Lino Bianco? Le, ma nafx ismu. Data Civil Protection. Ma hi għall-ismijiet orru, ma nafx ismu. Kordina. Kordina, sewa, kordina. Da kordina, Marija, da eks tal fil-paw.
tal-fire department. Dak kien tal-protezzjoni ċivili, naħseb I don't know his name. Wiċċu mhux ġdid u mal m'għandix idea. Da minn tafux. Ma nafux. No. Ma nafux. Alright, Alfred Sant. Sant. Alfred Sant. Alfred Sant. Debora. Dix isimma, palissa. Nax minn ita, ma nsimma nsejtu. Dix isimma, għaw, l-avokat, Xkembri. Debora Xkembri. Le? Tehna, għaw, ċimma ma nafx ismu laqqas. Nassi, ma nafx ismu. Dana kandidat għawċi. Nazzjonalist, ma nsejt ismu palissa. Naf li ħaj uħreċ ma nafx ismu. Le? Ma nafx. Ma nafux inta laqqa. Ma nafux. Jonathan Shaw. Miwa, dina fama wicċa. Nsejċi za mamma. Dittrikkas. Metzola, aw, what's the name? Dr. Metzola ċaħġa. Tedesco trikkas, aw, Metzola trikkas. Le, laqas. Nafx. Ma nafux. Television imma ma nafx. Stefan, aw, Malija. Stefano Malija. Fil-programm tal-ġimani għaddiet il-tqajna ma' Dr. Ian Bush, segretarju parlamentari responsabli fost oħrajn bil-presidenza ta' Malta tal-Kunsill Ewropew fl-2017. U fis-servis li jmiss se nifukaw propju fuq il-presidenza tal-Kunsill Ewropew. X'inhi din il-presidenza li jiena nisimgħu dwarha? U xi din l-esperjenza ta' pajjiż li bħalissa għandu l-presidenza tal-Kunsill Ewropew? Qed nirreferi għal Litwanja li sieħeb flimkien ma' Malta fl-ewwel ta' Mejju 2004 u li bħalissa sal-aħħar ta' din is-sena qed jassum il-presidenza tal-Kunsill Ewropew. Nifhmu aħjar dwar dan fis-servis li jmiss. Bejn il-ħamis u l-ġimgħa il-mexxej Ewropej fosthom il-Prim-Ministru Malti Joseph Muscat kienu il-Litwanja fil-kapitali Vilnius biex jiltaqgħu għas-Summit Ewropew magħruf bħala Eastern Partnership li kien il-qofol tas-siċċur ħidma tal-Litwanja bħala President tal-Kunsill Ewropew. Fid-dawl il-Litwanja huwa pajjiż żgħir li flimkien ma' Malta issieħeb fl-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju tal-2004 iltqajna mad-deputat rappreżentant permanenti tal-Litwanja fl-Unjoni Ewropea u fost oħrajn staqsejnieh kemm kien possibbli li l-Litwanja tinfluwenza l-aġenda tal-Unjoni Ewropea. The presidency can influence some things, yes. But about 95% of the agenda of the things, first of all, legislative things on the table are preset for the presidency. So we got what is left from the previous presidency and the new initiatives from the commission, which is a initiator of the legislation. So basically, you're saying that Lithuania can influence just 5% of the whole. It can influence pace, yeah. Some aspects of the negotiations, yes, but to put new things on the agenda, it's probably not. It's an uphill struggle. It's not an uphill struggle. I mean, if you want something really, you can do that, but you have to prepare for that. Not the half year of your presidency. We have to prepare to put something on the agenda 2-3 years before. Speaking about preparations, was it a logistical nightmare to prepare for all the meetings? I noticed you have to prepare more than 200 meetings, 200 high-level meetings, accommodating more than 34 leaders, 800 ministers, 10,000 press members and delegations. Does this? Well, nightmare, it would be a too strong word. It was a challenge, yes.
But we started in 2011 with designing an interinstitutional plan, what we need logistically. First of all, people-wise, where all the infrastructure, the money. Remember that 2011 was still in a deep crisis. Exactly. So it was, it and was Lithuania a challenge. Was hit very badly by the crisis, right? Yes. 2011, we've been starting to climb up only. So it was a challenge, really. But I think it worked. What we did logistically, what all the preparations, what we did, it now, in terms of administrative things and logistical things, infrastructure, it runs smoothly. Mm-hmm. Really, it was done an excellent job. In going back to the presidency and the preparations, the Maltese government is already setting the ball rolling for the presidency that will be between January and the end of June 2017. What is your advice to the Maltese government? Planning. What type of planning? Well, first of all, logistical. Mm-hmm. Of course, resources-wise, infrastructure-wise, yes, but also people-wise. First of all, it is very important to have a team. A team of how many people? Well, it's not so important how many. I think the average of the presidency of the not big countries like Lithuania or Malta, which even it is smaller, but I think the Brussels team should be around 200 people. 200 people? Yeah. Then, but the people, selection of people, training of people is very important. Definitely. You have to have people who want to do the job. Mm-hmm. And I said in the beginning, I'm really satisfied when somebody of my team comes and says, look, I need this, I want to do that, I want to negotiate with Parliament, how can we move this forward? Mm-hmm. This is the best. Deputy Permanent Representative for Lithuania and the European Union, Arūnas Vinčiūnas, thank you so much for being with us on .eu on Television Malta. That was indeed a pleasure. Thank you. Ninsab issa il-Belt Valletta, il-Belt Kapitali ta' Malta, fl-isfond il-bini ġdid tal-Parlament ta' Malta. Se nitkellmu fis-servisti miss dwar il-poteri tal-Parlament Nazzjonali fil-qafas tal-Unjoni Ewropea. Rari nitkellmu dwar dan imma tajjeb ngħidilkom li fl-aħħar jiem il-Parlament Nazzjonali Malti flimkien ma' 10 parlamenti oħrajn nazzjonali ta' pajjiżi oħrajn imsieħba fl-Unjoni Ewropea innexxielu jwaqqaf proposta leġislattiva tal-Kummissjoni Ewropea. Fi kliem ieħor innexxielu jwaqqaf liġi li kienet qed tipproponi l-Kummissjoni Ewropea biex jitwaqqaf dak li jissejjaħ il-European Public Prosecutor. Dan il-prosekutur Ewropew lill-Kummissjoni jrid jitwaqqaf kien se jkollu l-poteri fost oħrajn li jinvestiga lil dawk il-persuni li allegatament ikunu frodaw mill-baġit tal-Unjoni Ewropea. U l-Kummissjoni Ewropea u l-Parlament Ewropew jistmaw li kull sena jintilfu aktar minn 500 miljun euro fondi tal-Unjoni Ewropea li jiġu frodati mill-baġit tal-Unjoni Ewropea. Iżda l-Parlament Nazzjonali għal dwar din il-proposta ma naqblux minħabba li fost oħrajn naħsbu li dan se jimpinġi ħażin fuq l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ta' Malta. Dwar dan tkellimt ma' chairperson tal-Kumitat tal-Affarijiet Barranin u Ewropej tal-Parlament Malti, Dr. Chris Fair. Ħafna min-nies iħossu li l-istituzzjonijiet Ewropej bħall-Parlament Ewropew, il-Kummissjoni Ewropea jew il-Kunsill tal-Ministri jinsabu l-bot wisq minnhom u maqtuajn mir-realtajiet ta' żwieten, il-beltin jew ix-xarin. Iżda bil-ħsieb li l-Unjoni Ewropea tindirizza dak li jissejjaħ deficit demokratiku għandha l-qalba l-kunċett ta' sussidjarjetà. Bażikament ifisser li hemm skont it-trattat tal-Unjoni Ewropea, ġifieri trattat tal-Lisbona, dak li jista' jagħmel b'mod effiċjenti pajjiż m'għandix tindaħal fih fejn il-leġislatura l-Unjoni Ewropea. It-trattat tal-Lisbona li daħal fis-seħħ 4 snin ilu fl-ewwel ta' Diċembru 2009 tejjeb l-istruttura tal-istituzzjonijiet tal-Unjoni u l-mod kif dawn jaħdmu biex l-Unjoni Ewropea tkun aktar demokratika u servi aħjar il-valuri fundamentali tagħha. It-trattat ta' ċans akbar lill-parlamenti nazzjonali biex joħdu sehem fil-ħidma tal-Unjoni Ewropea. Kont it-trattat tal-Lisbona għandna l-inkargu u għandna s-seta illi niflu l-leġislazzjoni kollha li tkun ħierġa mill-Unjoni Ewropea. Joħorġu mijiet ta' regolamenti u proposti u komunikazzjonijiet minn l-istituzzjonijiet kollha tal-Unjoni Ewropea. U allura ħanna nifluhom kollha daw fih ħafna xogħol x'tagħmel
biex naraw hemm xi leġislazzjoni li tolqotna b'mod partikolari u speċjalment biex naraw jekk hemm xi leġislazzjoni li tkun ħad tidħol fis-seħħ illi aħna jidhrilna anke bħala Parlament Malti li m'għandix tidħol. Mhux bpika mal-Unjoni Ewropea, imma għax nemmnu illi l-Unjoni Ewropea għandha jkollha tkun iżjed biexin il-poplu Malti u l-popli Ewropej u aħna bħala rappreżentanti tal-poplu il-fema tagħna hija importanti u allura aħna nmasluha lill-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar hemm il-Parlament Malti bl-appoġġ ta' qatt ta' parlamenti oħrajn Ewropej irnexxielu jisfrutta din l-għodda li kiseb bit-Trattat ta' Lisbona u waqqaf it-twaqqif ta' l-Uffiċċju Ewropew tal-Prosekutur Pubbliku. Sibna li dena kienet se jkollna problemi kostituzzjonali għalina l-Maltin. Fis-sens li aħna f'Malta il-prassi ġudizzjarja tagħna hi li ma hemm ħadd fejn tidħol prosekuzzjoni kriminali fuq mill-Avukat tar-Repubblika, mill-Attorney General. U din qiegħda fil-Kostituzzjoni Maltija. Skont il-Commission, l-European Commission, dan xagħu li jkun hemm kummissarju li prosekutur pubbliku Ewropew illi kollu seta f'Malta illi jinvestiga nies minn l-awtorità tal-Kummissarju tal-Pulizija u jressa u jitellens il-qorti mingħajr l-awtorità tal-Avukat tar-Repubblika illi hija xi ħaġa kontra l-Kostituzzjoni tagħna. Issa aħna ma niddequx jekk ikun hemm bżonn nbiddlu l-Kostituzzjoni, però jidhrilna illi jekk għandu jkun hemm tibdil fil-Kostituzzjoni għandu jkun tibdil skont il-fehma tal-poplu Malti, skont il-fehma tar-rappreżentanti tal-poplu Malti u ċertament mhux skont xi impożizzjoni mingħand xi ħadd ieħor inkluż il-Kummission. Allura aħna ktibna l-Kummission kif għandna s-seta li nagħmlu anke mit-Trattat ta' Lisbona bħala Parlament, mhux bħala Gvernu, bħala Parlament u kien hemm ngħidha din bilu nagħmu bejn niżewġ naħat tal-Kamra fuqha, illi għalkemm naqblu illi m'għandux ikun hemm frodi fl-Unjoni Ewropea u għandu jkun hemm prosekutur iżjab saħħtu biex iġġieled kontra l-frodi, ma naqblux mal-mod kif kien qed jiġi proponut it-tħaddim tiegħu. U fil-fatt, għax kien hemm anke parlamenti ta' pajjiżi oħra li ħadu l-istess stand li ħadna aħna, l-Unjoni Ewropea, il-Kommission kitbetilna l-ġimgħa li għaddiet biex tgħid il-liva vera sama dak li qed ngħidu aħna, ġifieri avolja pajjiż żgħir għandna sej f'dak li qed jiġri fl-Ewropa jekk inkunu ibsin biżejjed. Mhux ibsin b'sens ta' ġlied ta' imma d-drittijiet tagħna narfu. Individwali. Narfu d-drittijiet tagħna u nieħdu l-punt fejn jidhrilna li huwa importanti għalina. U fil-fatt l-Uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku ħajtmexxa b'mod differenti. U fid-dawlet tar-raba' anniversarju mid-dħul fis-seħħ ta' Trattat ta' Lisbona, il-ġimgħa l-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia żar dar l-Ewropa l-Belt. Untlaqa mis-Sur Martin Buġelli, il-kap tal-Uffiċċju tar-Rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, u Dr. Peter Aġus, il-kap tal-Uffiċċju ta' Informazzjoni tal-Parlament Ewropew f'Malta. Fl-istess waqt, iltaqa ma l-uffiċjali taż-żewġ uffiċċji li jinsabu f'dar l-Ewropa. Dr. Aġus irrimarka li l-elezzjonijiet Ewropej ta' Mejju li ġej huma tal-ewwel li se jsiru skont it-Trattat ta' Lisbona li saħħaħ semi ċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea bħala atturi politiċi fl-Unjoni. Iċ-ċittadini mhux biss se jintalbu jażlu l-Europarlamentari, iżda se jinfluwenzaw ukoll id-deċiżjoni tal-għażla tal-President li jmiss tal-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt, it-trattat jistipula li l-Parlament Ewropew jaħtar lil President tal-Kummissjoni fuq il-bażi tar-rakkomandazzjoni tal-Kunsill Ewropew fil-waqt li jitqiesu r-riżultati tal-elezzjonijiet Ewropej. Is-Sur Buġelli spjega li l-Uffiċċju tar-Rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea u l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew jaħdmu mill-qrib biex flimkien jikkomunikaw l-Unjoni Ewropea u jmorru lilin mir-ruoli individwali tal-istituzzjonijiet rispettivi. L-Speaker Anġlu Farrugia tkellem fuq dialogu parlamentari u fuq l-opportunitajiet li trattat tal iċ-ċittadini biex dawn isemmaw leħinhom. Mr. Vince, dwar is-saħħa li għandu l-Parlament Nazzjonali Malti għal servizz ieħor, nistħajli li diġà qed taħsbu li se nitkellmu dwar l-edukazzjoni jekk kif l-isfond il-bini tal-Kulleġġ San Benedittu f'Ħalkirkop. Iżda l-Unjoni Ewropea mhux interessata biss fl-edukazzjoni formali, anke fl-edukazzjoni informali u l-opportunitajiet għal żgħażagħ ħallim adolosċenti tfal u anzjani Maltin biex imorru għal esperjenza ta' tagħlim jew volontarjat f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea, daw l-opportunitajiet se jkomplu jinfetħu beraħ grazzi għal dak li
dal-Parlament Ewropew il-ġimgħa li għaddiet li approva kważi 15 biljun euro għas-seba' snin li ġejjin biex mal-5 miljun persuna fosthom eluf ta' Maltin imorru f'pajjiżi oħor tal-Unjoni Ewropea. Dwar dan u aktar Ruth Castillo ħejja dan ir-rapport. L-Aġenzija tal-Programmi tal-Unjoni Ewropea jippreżentat il-proġetti kollha li saru bejn l-2007 u din is-sena taħt il-proġetti Youth in Action u l-programm Lifelong Learning li issa jaqgħu taħt il-kappa tal-programm Erasmus+. Tistgħu taraw eżibiti hawnhekk għandna ħafna mill-proġetti, għandna ħafna organizzazzjonijiet, pereżempju Scale, għandek Verdala School, Lemcast, EVS, għandek Ċentru Tbexbix, għandek l-Arts and Crafts minn Għawdex, dawn huma kollha proġetti li ħadu fondi minn fuq l-Unjoni Ewropea. Huma proġetti li kienu best practices, jiġifieri l-aħjar proġetti li kellna, u għalhekk ridna nuru l-pubbliku li l-fondi tal-Unjoni Ewropea qed jintefgħu f'ħafna varjetà ta' organizzazzjonijiet kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Dotti jużar il-wirja u tkellem mawħut mill-parteċipanti dwar il-proġetti tagħhom. It-TDM 2000 Malta għamel proġett fuq l-ambjent u f'dal proġett kien hemm tnax il-pajjiż. Sitta mill-Ewropa, inkludu wkoll il-Kroazja u t-Turkija u sitta mill-ex-USSR. Flimkien għamilna proġett għall-ġimgħa ġewwa Pembroke, Malta, u tkellimna fuq dawk l-elementi tal-ambjent u l-attivitajiet tal-bniedem li jħassru l-ambjent. Il-prodott ta' dal-proġett huwa dal-leaflet, dal-booklet ta' 4 paġni fej nitkellmu fuq kif nirriduċu l-iskart, nirriċiklaw, upcycling li teġa' tuża l-affarijiet tal-iskart għal prodotti ġodda. We represent the Paragon Europe company. As you can see, we have many ongoing projects, almost 20. Actually, I'm working on the European funding Lemware project under the Lifelong Learning program. The Lemware project is designed to find cross-cultural ways and good practices and ideas on poverty and social exclusions. The special task of Paragon Europe to develop a documentary film in collaboration with our Polish and British partners. To show the Maltese situation and understanding the problem related with this project. Il-proġett tagħna huwa parti mill-Comenius li jġib l-isem ta' skola live. Il-proġett tagħna huwa multilateral project għaliex jaqgħad il-erba' pajjiżi: Malta, l-Awstrija, il-Ġermanja u anke Franza. F'dan il-proġett qed naqdu l-ħiliet kollha tal-istudenti tal-istitut tagħna, tant'għandna xar, l-Institute of Building and Construction Engineering, illi fih qed jaqgħad studenti li qegħdin f'korsijiet varji biex jaqdu u jtallgħu proġett kollox b'ann wieħed ħa ngħidu. I'm Anja Schum, I'm from Germany and I'm doing my EVS, European Voluntary Service, here in Malta. My project is Centro Tubespish. It's located in Kospikua, Bormla. And it is about its work with children. It's an afternoon program. We're doing different activities with them. It's like informal lessons about creativity, arts and crafts, sports and games, also English class. And we also do outings with them sometimes. And we are a group of 12 volunteers from all over Europe. I like the work a lot. It's a great experience here in Malta. Minkejja
tija li qatt ma marru jistudjaw f'xi pajjiż ieħor Ewropew permezz tal-programm Erasmus, Vivien Bajjada u Albert Camilleri ħadmu għatih biex studenti universitarji oħra jingħataw iċ-ċans imorru jistudjaw għal perjodu ta' ftit xhur jew snin f'wieħed mit-33 pajjiż li qed jieħdu sehem f'dan il-programm. Huma qalu lil dotiju li l-programm Erasmus Plus jeħles minn dik li sejħu burokrazija li kienet teżisti qabel. Għandu l-aspetti kollha differenti tal-programmi li ġabar fih, però madan kollu jżomm l-aspetti individwali tal-programmi fihom infushom. Hija ħaġa sabiħa li meta tirrealizza li xogħol li nagħmlu aħna u pressjoni li nagħmlu aħna żgħażagħ u għaqdiet taż-żgħażagħ jagħmlu effett u li l-Parlament Ewropew u l-Kummissjoni Ewropea u l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea fil-verità semawna u semaw il-kritika li kenna fuq il-programm kif kien qabel. Taħseb li l-programm Erasmus Plus kif approvat mill-Parlament Ewropew jinċentiva lill-Maltin li jmorru jistudjaw barra l-pajjiż? Bħalma dejjem għamlet l-Unjoni Ewropea flimkien mal-Aġenziji dejjem promovew il-programmi kollha. U ovvjament issa la ħajkollhom aċċess għal iktar funding. Nittama li ħajkun hemm iktar entużjażmu mal-Maltin kemm f'iskejjel sekundarji u anka higher education għaliex il-funding issa żdied sostanzjali. Bħalissa nfetaħ Facebook page fuq l-Erasmus Plus program u qed itellgħu l-affarijiet kull step li qed issir kemm mill-MPs Maltin fuq il-ħaġa u fil-kumitati kif ukoll min-naħa tal-Istituzzjonijiet Ewropej qed itellgħu l-artiklu u l-affarijiet l-oħra kollha hemm. Li naħseb hija xi ħaġa tajba li l-istudenti kemm studenti u kemm għalliema u kemm akademiċi jkunu jafu bl-affarijiet kif qegħdin jipprogressaw iktar ma jgħaddi żmien. Albert Camilleri qal li l-fatt li l-budget tal-programm żdied b'40% se jtaffi xi ftit mid-diffikultajiet hekk kif aktar studenti jistgħu jieħdu sehem fl-Erasmus. Però problema oħra li għadna jgħidu naraw jekk mhux ħadd tiġi solvuta hija l-koordinazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Aġenziji Nazzjonali flimkien ma' istituzzjonijiet. U dik hija xi ħaġa li as such l-Unjoni Ewropea twassal pass. Però mbagħad il-pajjiżi u l-membri stati fil-każ tagħna Malta għandha bżonn tagħmel, ċfier nittama li issa għalkemm il-funding żdied min-naħa tal-Unjoni Ewropea, funding nazzjonali jibqa' kif inhu jew jiżdied u jkun hemm iktar koordinazzjoni. Waħda mill-ikbar problemi li kien hemm kienet il-paperwork u l-ammont ta' burokrazija kbira li kien hemm. Ma kienx problema tal-università tagħna biss, kienet problema ta' università oħra. Biex il-karti actually kienu jaslu minn Malta għall-universitajiet ta' barra u lura il-proċess kienu dum ħafna li studenti kienu jisiru jafu li jew ġew aċċettati jew inkella actually ser imorru fl-aħħar ġimgħat, allura mbagħad kienu jkun hemm ovvjament problema ta' akkomodazzjoni, problema ta' iktar paperwork ta' xi ta' salem u problemi oħra żgħar. Issa milli qrajt din is-sistema ħatkun online issa. Li hija xi ħaġa tajba ħafna għaliex waħda tnaqqas ħafna l-burokrazija. Jiġifieri forsi din il-ħaġa tiffaċilita u taġġel iktar il-proċess u l-istudent iktar ma jaqtax qalbu biex imur. Bil-programm ġdid ta' kważi 15 biljun euro se jgawdu aktar minn 4 miljun persuna biex f'dawn is-seba' snin jistudjaw, jitħarġu, jaħdmu jew jagħmlu xogħol volontarju f'pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar 6 snin aktar minn 6,000 Malti u Maltija gawdew mill-programm Erasmus. Fid-dawl tal-aħħar żviluppi, dotiju staqsa lill-istudenti fir-raba' sena tas-sekondarja jekk fil-ġejjini jitħajru x'imorru jistudjaw barra minn Malta. Iva, żgura, xi esperjenza ġdida tkun tiltaqa' m'aktar nies u aktar jiftħulek triqat biex aktar jkollok xogħol tajjeb. Barra minn Malta hemm ħafna possibilitajiet, ħafna toroq fejn tista' tmur. Tkun xi ħaġa li inti ma tkunx għamilt qabel, allura qed iżid aktar esperjenza. Lek jkun nikkonsidra li l-emmur hemm hekk għax tgħinni ħafna esperjenza ma' nies barranin li qatt ma kont qed magħhom. U nitgħallem ħafna. Forsi għalissa ngħidlek li le għaxadni m'iniex li lesta li nitlaq mill-familja jew hekk. Imma forsi l-qudiem iva x'tiftaħlek torqod ġodda.
F'doti jusik u jitnitkelmu dwar kif leġizlazzjoni tal-Unjoni Ewropea taffettwa l-aktar minn 500 miljon ċittadin li jgħixu f'28 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Huwa rilevanti jekk tgħix f'ħal Safi fejn ninsab bħalissa jew inkella jekk tgħix fi Strasburgu Franza. Waqt insemmi Strasburgu jekk għandek bejn is-16 u 30 sena għandek l-opportunità tmur għal vjaġġ bl-aħlas lejn din il-belt mill-isbaħ fi Franza. Kull m'għandek tagħmel huwa li tagħmel like tal-paġna uffiċjali tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew fuq Facebook, European Parliament Office in Malta, mbagħad ixxerdu r-ritratti li jtella l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew li jkollhom il-logo saqsi ipparteċipa għażel. Li huma t-tema uffiċjali tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-24 ta' Mejju li ġej. Infakkarkom ukoll jekk inti volut f'xi għada tkun taf aktar dwar kif jaħdem il-Parlament Ewropew, l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew qed jistiednek għal laqgħa li se ssir it-2 ta' Diċembru fil-11 ta' filgħodu f'dar l-Ewropa fit-triq San Pawl il-Belt. Sa kemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa dieħla, grazzi tal-li segwejti u nhar kumplament tal-ġurnata tajba.